Jekk dak li qed jiġi jidħol fis-seħħ se jkollna mhux bis freġu ambjentali iżda problema akbar għal residenti tal-Imġar kawża tal-inma tax-xita. Dan kien il-ħsieb il qasammana bidwi fid-daw tal-aħbar li fl-Imġar qed jiġi li jsir solar farm ta' 40 metru kwadru. U wasaħaq li konsegwenza ta' dan li l-ma xita kollu se jkun qed jispiċċa fit triq San Pietru għad-detriment tat-tempji ta' ħarġrat, tempi protetti mill-UNESCO. fil mi mibawta tal net news u rew seħħ fit-tmim il-ġimgħa li għaddiet bid-daqsxejn ta' xita li għamlet residenti jitħasbu xista jisila darba proġett ta' Solar Farms jisiru. Immaġina jġviħ għan iġġenaw l din matadin il-bicċa kolla għan jitfawm f'din it-triq x-dizastru għajkon l Barra t-tempju ta' l-isfem tempju ta' li għaliq tal-bdiwa, diġa għem seksin kbira mil-wit li t-tere. U li fi screening stage għettiġi proposta ġibja, li ma ija zaħira wis għan l-ilma li jinżel minn dawle li jim. Saqsewħ il-mepa se sadid disponi mill-ilma, feħdi disponi mill-ilma. Kull mandu fil-permess ġibja ta' 112 metru kubu li besqa ta' tintela di, bes ta' tintela. Immagina li kiku dik li 43.000 metru, kwa brussi li Da Dak kem... Issa, kieku bix xita li għamlet s dawn l-ekni mġarka jilna, mal 50 mm xita, mal 50 mm. Din l-ajrja kolla kiet mal-2000 m kubu jħorta ta' ilma mitfuwa inġa din it-tri. Flimġar fl-akwati tarrad rrad biswit l-li jgħammila et jġi propos il-li sir solar fam ta' 40.000 m kwadru li bidder darba għal-dejjem il-kampanja ta' dan ir raħal pittoresk. Dan li għatijġi propost u għat t ċara, mux bisalla m li għapjanat li t-tiħet izdaw kol t għal-biodiversita.